Nies fin-negozju jridu li l-gvern joħroġ vouchers li jistgħu jintefqu fil-ħwienet tagħhom qabel ma jqassam dawk li jistgħu jissarfu f'lukandi u ristoranti. Il-kap eżekuttiv taċ-Chamber of SMEs Abigail Mamo stqarret mat-Times li dawn ma jistgħux jistennew aktar u għandhom bżonn jirkupraw mit-telf li ġarbu f'dawn l-aħħar ġimgħat. Ħwienet mhux essenzjali bħal barbiera, ħwienet ta' żbuħija, ħwienet tal-ħwejjeġ u tal-fjuri fost l-oħrajn ser jiftħu mill-ġdid nhar it-tnejn li ġej. Abigail Mamo sostniet li dawn il-ħwienet ilhom diversi jiem jistennew li jerġgħu jiftħu mill-ġdid u għandhom bżonn dawn il-vouchers sabiex iżidu fil-beħ. Qalet ukoll li jkun ideali li d-distribuzzjoni tal-vouchers tinfirex biex jinħoloq impatt ekonomiku itwal bin-nies l-ewwel jużaw il-vouchers għal ħwienet u mbagħad aktar tard dawk tar-ristoranti minflok f'daqqa. Dawn il-vouchers kellhom jingħataw f'Jannar li għadda iżda ġew posposti minħabba żieda qawwija fil-każi ta' COVID-19 għalkemm s'issa l-Gvern għadu ma stqarx meta ser ikunu qed jingħataw il-vouchers. Il-ġimgħa li għaddiet l-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering kienet infurmata li dawn il-vouchers ser jingħataw biss wara li jinfetħu mill-ġdid ir-restorants u l-kafetterijas. Iżda minkejja kollox ma ġiet stabbilita ebda data meta ser isir dan.